Fi stqarrija Transport Malta qalet kif din is-sena tinsab impenjata wkoll biex toħroġ skemi finanzjarji ħalli f'pajjiżna jkollna sistema ta' trasport aktar sostenibbli. Fost l-oħrajn issemmew skemi ta' qotjiet finanzjarji tal-iskrappjar li jinċentivaw ix-xiri ta' vetturi u muturi elettriċi, inkluż pedelecs ġodda għal persuni, organizzazzjonijiet volontarji u imprizi. Fi stqarrija Transport Malta qalet kif il-Gvern se jkompli jsaħħaħ l-impenn tiegħu b'investiment ta' madwar 34 miljun euro mill-pjan ta' rkupru u reżiljenza. L-awtorità innotat kif lotjiet approvati dwar dan fl-2022 kienu ta' 1375 li telgħu għal 2414 fl-2023 u li mbagħad qabżu l-4355 is-sena li għaddiet. Bekk it-total ta' investiment li sar f'otjiet għal iżjed minn 8000 vettura elettrika ġdida fi 3 snin li għaddew qabeż id-69 miljun euro. Fost l-inizjattivi u otjiet imħabbrin għal din is-sena wkoll hemm l-iskema xiri ta' vetturi ġodda li jaħdmu bl-elettriku fejn kull min jixtri vettura jew mutur simili se jkun intitolat għal għotja li tlaħaq 8000 euro skont taħt liema skema jaqa'. Vetturi b'valuta aktar minn 100,000 euro mhux se jkunu intitolati għall-ebda għotja. Dan kollu se jkun ukoll abbinat ma' skema tal-iskrappjar li tlaħaq l-1000 euro. Se tinżamm ukoll lotja addizzjonali ta' 1000 euro fuq skrappjar ta' karozzi antiki reġistrati f'għawdex skont il-kundizzjonijiet imħabbra fil-baġit għall-2021. Ingħad li aktar informazzjoni dwar kif se taħdem din l-inizjattiva se tkun ippubblikata u disponibbli fis-sit ta' Transport Malta.